Ta' spiss ninataw parir biex kemm jista' jkun niklu ikel magħmul b'mod naturali biex inħarsu saħħitna. Iżda mhux dejjem faċli jissib prodott Malti bnin disponibbli. Iżda il-mijiet li l-ħadd żaru l-festa frawli fl-Imġar setgħu iduqu ġemm magħmul mill-frawla Mġarrija li tkabret fir-raba tal-familja li tmexxi l-kumpanija Malta Sunripe, kif spjegalna id-direttur Joseph Muscat. Nużaw la preservatu għas nikal nikġu fihom jiġifieri dak. Mul importanti nżommu kemm jista' jkun artiġjan kemm jista' jkun. Mill-frawli tal-Imġar hija nomata l-kwalità li hija tagħha. Hawnhekk tinbjew ġamm partikolari għall-festa tal-lum u għall-frawli fejn dan il-ġamm partikolari fih biss kull vażett jiġifieri ta' 314 ml fih 200 gramma frawli friska biss. Malta Sunripe titmexxa minn żewġ familji ta' bdiewa Mġarrin li jagħmlu l-prodotti kollha tagħhom bl-idejn. Le, jsir it-tissir jiġifieri għandna r-riċetti tagħna jiġifieri dak hemm ċertu equipment jiġifieri ċertu standards. Biss aħna l-iskop tagħna huwa jiġifieri l-prodotti joħroġ kemm jista' jkun ta' kwalità u mhux xi ħaġa li ssib xi ħaġa li huwa prodott mass produced. Muscat spjega li hemm karatteristika oħra marbuta mal-prodotti ta' Malta Sunripe li jagħmluhom verament speċjali. Kull ma nagħmlu aħna, kull ma nagħmlu huwa 100% Maltin. Kollox Malti jiġifieri, ħafna minnu ġej jiġifieri nkabru aħna stess aħna bdiewa, ġiex familji ta' bdiewa, il-biċċa kbira jiġifieri nkabruh il-familji tagħna. Iltqajna ma' Joseph Muscat fil-festa frawli tal-ħadd li saret fl-Imġar fejn daw kollha li żaru dan ir-raħal kellhom iċ-ċans jixtru jew iduqu prodotti friski magħmula mill-frawli jingħataw informazzjoni dwar il-benefiċċji ta' din il-frotta u jisimgħu poeżija magħrufa u oriġinali bil-Malti dwar il-frawla. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.